Fil-Belt Valletta eluf ta' Maltin, Awċin u barranin inġabru fi Pjazza San George biex jilqgħu lis-sena l-ġdida fejn għal darb'oħra kien organizzat spettaklu li wassal sa nofs il-lejl u anke fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. Spettaklu simili kien organizzat fi Pjazza Tokk ir-Raba Għawdex fejn fost l-oħrajn ħadet sem l-artista internazzjonali Becky Hill. Il-pajjiżi tad-dinja żammew ma' tradizzjoni fejn selmu lis-sena li spiċċat huma jilqgħu oħra ġdida fl-aħħar lejl tal-2019. Qabel Malta, kienu bosta li bliet ewlenin tad-dinja li taw merħba kbira lis-sena ġdida fosthom Auckland fi New Zealand, Sydney fl-Awstralja, Hong Kong u l-kapitali Indjana New Delhi. Ma' Malta spikkaw iċ-ċelebrazzjonijiet fil-kapitali Franċiża Pariġi biċ-ċelebrazzjonijiet jilħqu l-qofol bi programm ta' dwal u l-lob tan-nar fuq l-Arc de Triomphe fiż-żona famuża ta' Champs-Élysées. Sija wara spikkaw iċ-ċelebrazzjonijiet ma' xmara Thames fil-kapitali Ingliża Londra bi spettaklu pirotekniku mal-London Eye bi swit il-pont ta' Westminster mat-tokki ta' nofs il-lejl mill-Big Ben. Wieħed mill-aktar avvenimenti mistennija għall-eluq is-sena u fosta l-aħħar kien l-ispettaklu fil-Belt ta' New York fl-Istati Uniti bl-inżul tal-ballun tal-kristall qalb il-forol f'Times Square.